Kompla jinstema l-każ ta' raġel li flajt li għadda allegatament għeddet li kien se jispara lil bintu u żewġ titfal oħra. U allegatament għamel dan wara li suspetta li martu kienet taqlibilu ma' missier it-tifla li tgħix magħhom li hija fosterjata. Fil-qorti xiedet it-tifla ta' 15-il sena li hija fosterjata mill-kopja li sostniet kif hija dejjem kellha relazzjoni tajba mal-imputat. Hija qalet li l-problemi bdew meta qalet lil mart l-akkużat li tixtieq tqatta' xi ħima missiera naturali. Intqal ukoll li t-tifla setet saret taf min hu missiera l-bioloġiku meta dan avviċina lil mart l-imputat u qalilha li xtaq iqatta' xi ħin ma' bintu. Minkejja dan l-Aġenzija Appoġġ qalet li t-tifla setet tiltaqa' ma' dan ir-raġel fil-preżenza ta' adult sakemm it-testijiet tad-DNA jistabbilixxu li dawn jiġu minn xulxin. Fil-qorti intqal kif mart l-imputat ma rridix tiltaqa' mar-raġel li jgħid li hu missier it-tifla iżda fl-aħħar qalet iva u hi u t-tifla iltaqgħu miegħu. Meta dawn waslu lura l-imputat allegatament ħal mowbajl ta' martu u keċċa lilha u lit-tifla l-barra wara li allegatament qabada minn xara u sabbata mal-gwardarobba. Intqal kif wara dan it-tifla u kuġinta kienu qegħdin f'kamra u allegatament raw lill-imputat pistola żgħira li beda jikkarga fil-waqt li ċempel lil martu u ordnat tiġi lura. Kien hawn li allegatament qal lil martu li jekk ma tiġix lura f'minuta joqtol l-tfajliet u lilu nnifsu. Meta waħda mit-tfajliet lemħet il-karozza tar-Rapid Intervention Unit huma ħadu l-opportunità u ħarbu. Il-qorti tal-appell appellat sentenza li ngħatat lir-raġel ta' 29 sena li kien mixri li abbuża sesswalment minn 4 neputijiet tiegħu. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ordnat sabiex il-każ tiegħu jerġa' jinstema'. Dan l-appell ġie wara li ġie eżentat mir-responsabilità kriminali wara li esperti psikjatriċi sabu li l-imputati bati minn kundizzjoni mentali tant li għandu intellett ta' tifel ta' 11-il sena. Il-qorti tal-appell sostniet li minkejja li huwa jitqies bħala minorenni fil-qasam tal-psikjatrija, xorta waħda għandu jinżamm responsabbli għall-akkużi. Dan il-każ imur lura l-2012 meta n-neputijiet tal-imputat li huwa mixli li abbuża minnhom lanqas kienu għal 12-il sena. Fil-qorti huwa kien ammetta l-ħtija għal dawn l-akkużi, iżda wara rapport ordnat mill-qorti li fih instab li l-imputat għandu intellett baxx ħafna il-każ twaqqa'. L-Avukat Ġenerali appellat minn din id-deċiżjoni kif l-esperti psikjatriċi sostnew li minkejja l-intellett baxx, l-imputat xorta waħda jaf jaraf bejn it-tajjeb u l-ħażin, għalhekk is-sentenza ġiet annullata u l-każ intbagħat lura fil-qorti tal-Maġistrati biex jerġa' jinstema' mill-ġdid. Raġel ta' 36 sena minħalqor minn żamm arrestat wara li tressaq il-qorti b'akkużi ta' traffikar ta' droga. Ir-raġel ġie arrestat il-ħamis minn uffiċjali tas-sezzjoni tar-Rapid Intervention Unit waqt spezzjonijiet ta' traffiku matul il-lejl li għadda fit-triq l-imdina f'ħalqormi meta allegatament instab b'mammont ta' droga fuqu. Għal-ħabta tal-11:15 fil-għaxija l-pulizija nnutaw karozza tieqa ftit il-bot minnhom u x-xufier aġixxa b'mod suspettuż. Kif raw dan l-uffiċjali avviċinaw l-imsemmija karozza u wara tfittxija fiha u fuq ir-raġel, allegatament sabu diversi pakketti li suspettaw li huma kokaina, flus kontanti u oġġetti oħra relatati ma' droga.